Investiment ta' aktar minn €1,750,000 fi proġett illi kien tħabbar mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi fl-2012 illum il-ġurnata jinsab moħli fi stat ta' abbandun u l-binja li nbidlet fi stor. Dan huwa ċentru tal-iżvilupp għat-tfal li kien tħabbar fl-2012 u sar minn Amministrazzjoni Nazzjonalista f'binja bis-swit l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-iskop ta' dan il-proġett kien li tfal Awċini kollhom klinika minn fejn jingħataw gwida medika, terapija lil persuni b'diżabilità li taffettwalhom l-iżvilupp tat-tagħlim kif ukoll terapija okkupazzjonali u tal-kliem. Iżda mindu l-Gvern bih l-unika sptar pubbliku f'Għawdex lil Vitals Global Healthcare l-użu ta' din il-binja nbidel għal wieħed ta' kwartieri tal-uffiċjali tal-Vitals. Saħansitra l-Gvern li qed jaħbi l-użu ta' din il-binja mistoqsijiet parlamentari mill-kelliem Għawdex Chris Said illi fl-aħħar jinbaqgħu mhux imwieġba mill-membri tal-Gvern. Net News żar din il-binja fejn wieħed jista' jinnota faċilment li dawk li kellhom ikunu kliniċi għall-użu ta' tfal minflok spiċċaw stores b'kaxex fuq kaxex u wires imdendla mis-saqaf. L-abbandun hu evidenti anke fuq il-faċċata tal-binja b'affarijiet sempliċi ta' manutenzjoni illi ma sarux fosthom biċċiet taż-żeba nieqsa. Il-binja li tinsab fuq barra tal-Isptar Ġenerali ironikament hi faċċata ta' fejn suppost kellha ssir l-Iskola Medika ta' Barts li minflok għadha biss ħofra. Suppost hawn qed naraw skola medika mibnija lesta u qed tintuża mill-istudenti ta' Barts ma hawn xejn. Kull m'għamlet dil-kumpanija kisret il-garaxxijiet tal-ambulanzi biex issa l-ambulanzi m'għandhomx fejn. Kisret il-kantin tal-isptar biex illum għandna sptar laqqas kantin m'għandu. Rapporti fl-aħħar ġimgħat jindikaw li d-dirigenti ta' Barts qed jikkunsidraw jekk ikomplux b'dan il-proġett fost dewmien esaġerati li qed iħalli impatt anke fuq ir-reputazzjoni u l-operat tagħhom.